Ninsabu fl-eqel ta' wissu l-kriżi tad-dawl għada qed taffettwa diversi lokalitajiet dan kif matul il-lejl li għadda reġan qata' d-dawl din id-darba fil-Gudja u anke f'San Pawl il-Baħar. Fil-każ tal-Gudja l-qtuħ tad-dawl affettwa ċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa ta' Santa Marija tant illi il-marċ spiċċa għaddej f'toroq mudlama bil-bandisti doqqu prattikament fid-dlam. Fuq il-medja soċjali ħafna dilettanti rrimarkaw kif spiċċajna fis-sitwazzjoni ridikola illi lanqas festa ma tista' titgawda bil-kwiet, oħrajn fakru kif xi ħaġa simili ġrat fl-Isla sentejn ilu meta anke dakinhar kien mar id-dawl. F'San Pawl il-Baħar u Buġibba il-provvista tad-dawl inqatet għal ħin twil fl-eqel tal-lejl kif pajjiżna għadu qed jesperjenza temperaturi qrib l-40 grad. Dan huwa t-tieni xahar konsekuttiv illi matulu qed naffaċċjaw din il-kriżi fis-sistema tal-enerġija u minflok jieħu azzjoni konkreta il-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jiddefendi lill-Ministru Mirjam Dalli. Il-Partit Nazzjonalista minnaħat jew qed jappella biex tassew bħala pajjiż ikollna pjan fit-tul li jaħseb għas-sitwazzjoni preżenti u għall-isfidi tal-futur. L-istess messaġġ qed jitwassal kontinwament anke mill-korpi kostitwiti li jridu pjan ċar fejn tidħol is-sistema tal-enerġija.